Fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'Ħalluqa saret Freshers Week għall-istudenti li se jkunu qed jattendu għas-sena skolastika 2024-2025. TVM News tkellem ma' wħud mill-istudenti li jaspiraw li jkollhom karriera fis-settur turistiku. Mela din hija s-sitt sena tiegħi ġewwa l-IDS bħala għalliem tal-Food and Beverage, service fuq service. Eċitati ħafna qed nilqgħu l-istudenti hawn magħna. Ejja l-ewwel sena tiegħi dħalt room division biex forsi nilħaq xi manager ta' xi hotel għax minn dejjem kelli passjoni għat-turiżmu. Diploma, l-ewwel sena diploma, ħafna emozzjoni differenti u esperienzi ġodda imma very looking forward. Malta is known for their tourism industry, so I think ITS will give me knowledge about the tourism industry of Malta, and it's a perfect for me to study here. Mindu konzert dejjem kont ħobb ċina, dejjem fik ċina lejn l-ommi u jisni għawla kelli ċans issa tħan jieħdu għaw nidħol l-ITS. Jiena minn dejjem kont inħobb il-kċina, interessani l-papa, kont naraħ jaħdem fil-kċina. Tidħol hawnhekk mhux kemm ikollok lezzjonijiet, ikollok hands-on, jiġifieri experience ġol kċina, tagħmel dak li tħobb. Fessi bdejt iskola naħdem part-time basis. Meta jkolli xi ġranet off jew xi maġġoranza ta' ġranet off, ngħid ix-xef tiegħi u jgħidli isma' jaħdem dawn is-sigħat magħna u nidħol naħdem. Il-kap eżekuttiv tal-ITS, Pierre Fenek, spjega għaliex kellha tiġi estiża id-data ta' dħul fl-ITS. Biżna n-numri tas-sena l-oħra u ma nistgħux ngħidu kemm ħajkun għal-istax peress li r-riżultati tal-resits ħarġu l-bieraħ. Kanna nestendu naqra l-applikazzjonijiet biex nagħtu ċans lil dawn l-istudenti li jixtiequ jidħlu japplikaw. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħin sal-4 Ottubru.